Il-Malta Institute of Professional Photography jew l-MIPP kif aħna kollokjalment ngħidula ġiet stabilita fin-1996 u l-idea primarja dak iż-żmien kienet assoċjazzjoni tal-fotografija biex tipproteġġi l-interess tal-fotografi li kien jaħdem fil-fotografija. Għall-anniversarju tal-25 sena tal-Istitut ta' Malta tal-Fotografija Professjonali ittellet konvenzjoni ta' jumejn b'kelliema Maltin u barranin u b'workshops prattiċi fl-arti tar-ritratti. Ovvjament il-panorama tas-settur inbidlet fl-aħħar 25 sena, daħlet it-teknoloġija diġitali, is-suq inbidel. Sa ċertu punt il-fotografija ġiet iktar demokratizzata bil-fatt li billi daħal id-digital u kulħadd għandu kamera fil-but illum kulħadd huwa fotografu, kulħadd jipproduċi ritratt. Biss ovvjament l-MIPP evolvit ma' żmien ħadet in konsiderazzjoni dan kollu, ovvjament evolvit ma' żmien biex wasalna fejn wasalna llum. Biex niċċelebraw il-25 sena anniversarju tal-MIPP, iddeċidejna li għad-differenza li kien isir qabel li jsir convention li xorta hija importanti biex il-fotografi Maltin ikunu jistgħu jikkollaboraw u jiltaqgħu ma' fotografi barra minn Malta biex jiġu ispirati minnhom. Dik saret ukoll din is-sena biss provajna nilħqu għan differenti li fejn illum wasalna f'dawn il-25 sena nixtiequ li naraw dem ġdid idieħel fl-assoċjazzjoni, dem żgħir, dem żagħżugħ, dem femminili għax nemmnu li dak huwa l-futur tal-fotografija. Bl-għajnuna tal-Arts Council Malta li ffandjaw dan il-proġett, għamilna outreach program biex nilħu kemm jista' jkun iż-żgħażagħ biex niġbduhom u nattirawhom biex jagħtu l-input tagħhom u l-kontribut tagħhom u nemmen li rnexxielna. Il-programm kien jiżvolġi fuq medda ta' iktar minn sena, kien jinvolvi li sar ktieb bil-kontribut ta' ħafna minn dawn iż-żgħażagħ u fotografi Maltin. Saret konvention internazzjonali f'9 Novembru u anke saru inizjattivi oħra biex kemm jista' jkun immorru għand nies li qatt ma kienu japproċċjaw il-fotografija imma bil-fatt li inti turihom u tihom toma tal-fotografija bħala arti, bħala mezz kreattiv, iġġulhom jiġu ispirati li jaqbdu kamera bil-mod il-mod jibdew jitalmu anke huma jsiru fotografi. Nemmen li dak l-għan intlaħaq u nemmen li l-MIPP għandha futur sikur minn hawn il-qudiem. Il-convention normalment jattendu għalija il fuq minn 60-70 persuna fejn jiġu speakers minn barra minn Malta li jitkellmu fuq topics varji ta' interess għal fotografi tal-lum, kif inti tagħmel marketing u branding tal-fotografija tiegħek, kif inti tespandija bħala business, kif inti tista' tiġbed tiġijiet bl-istili tal-lum. Topics varji ovvjament huma importanti ħafna l min qed jaħdem fis-settur illum u anke mhux biss għal dak il-professjonist li qed jaħdem fis-settur, ma anke student li għadu qed jibda u importanti li jara x'għandu bżonn biex jitgħallem il-mestier hekk kif għadu ħajjidħol fih.